Konferma li l-frodi mill-benefiċċji soċjali diġa qabżet iż-2 miljuni flus li ħarġu mill-but tal-poplu Malti u Awċi u marru għand nies li ma kinux intitolati għal dawn il-benefiċċji. Il-gvern ta' Roberta Bela ilu xhur jaf dan l-iskandlu fejn ġie rrappurtat li allegatament hemm ministri preżenti li huma wkoll involuti. Iżda meta tlieta fil-għaxija kien mistoqsi mill-ġurnalisti, Bela iddefenda ruħu u insista li ħadd min nies tiegħu m'għandux jaqsam. Issemmew ministri oħra, inti kellimthom daw il-ministri li semmew? F'liema kuntest issemmew? Issemmew li b'xi mod jista' ikunu involuti. Jiena konvint u tkellimt ma' min kelli nitkellem illi ma hemm ebda ministru membru parlamentari fih dan il-grupp parlamentari Laburista li b'xi mod idderiġa lil xi ħadd biex iwettaq xi forma ta' regolarità. Bil-fors li kien hemm organizzazzjoni sħiħa u bil-fors se tkun organizzazzjoni kriminali. Irana nixtiequ li wara l-pulizija tinvestiga l-qbuta kollha mhux taqbad man-nies li għamlu badwhom biex jieħdu flus li mhux tagħhom. Inti fi stqarrija qed li inti ċħadd li l-customer care ta' Kastilja kellha involviment f'dan il-każ. Tidaw ivverifikajthom jew sempliċiment ċħadd x'għamel? Bl-istess mod minn dak li rajtu inġib għall-attenzjoni tiegħi bl-istess mod il-Customer Care Unit ġewwa l-Uffiċċju tal-Prim Ministru b'ebda mod ma dderiġa lil xi ħadd biex iwettaq xi regolarità, però naturalment nistiednek illi jekk inti għandek xi informazzjoni li hija differenti minn hekk għaddejha lill-Korp tal-Pulizija sabiex il-Korp tal-Pulizija jkun f'qagħda li jinvestiga. Ironikament Bela għadda dawn il-kummenti sekondi biss wara li ftit qabel kien stqar b'mod ċar li ma kienx se jikkummenta fuq nies li huma involuti biex ma jħarbax l-investigazzjonijiet. Mhux ħanikkummenta dwar involviment jew nuqqas ta' involviment ta' individwi għaliex hemm investigazzjonijiet li huma għaddejjin u hemm proċeduri li huma għaddejjin ukoll. Fi kliem il-Prim Ministru b'mod konvenjenti huwa qalilna li diġà ntrefet responsabilità politika mill-eks deputat tal-Labour Silvio Grixti li rreżenja fl-2021 u allura jqumu wkoll dubji dwar il-fatt li tul dawn is-sentejn Bela żamm kollox moħbi. Intant għadu mhux ċar jekk il-Kummissarju investigax nies minn Kastilja jew membri tal-Kabinett li possibilment imdaħlin f'dan is-serq ta' miljuni u mhux ċar lanqas kif Roberta Bela wasla l-konklużjoni li ħadd mill-ministri tiegħu mhu involut.